Il-frażi tajt min jiex bix-xabla imut bix-xabla. Il-faxxinu ta' din il-kollezzjoni ta' xwabel fl-armerija tal-palazz tal-President titrasportak f'sekli mgħoddija meta ħafna mill-battalji kienu mis-silta u deċiżi biex xwabel. Arma li nħolqu tad-difiża u l-attakk jispikka wkoll is-simbolu tan-nobiltà l-aktar fis-sekli 15, 16 u 17 u riċentament l-użu tagħhom għal-għanijiet sportivi. Il-valur storiku tagħhom huwa apprezzabbli. Id-dera tagħhom tvarja minn kultura l-oħra, kif jispjega l-istudjuż Franco Davis li studja xwabel u l-impatt tagħhom. Imma qisu miżmien il-klassiku minn dejjem kellna x-xabla jisa imxiet magħna tul is-snin dejjem baqgħet magħna u issa tilfet il-valur militari, imma s-simbolu tagħha tarah kull fejn tmur, speċjalment Malta li kienet il-post tal-kavalliri tar evidenti. Fl-armerija tal-palazz hemm kollezzjoni imprezzabbli ta' xwabel, uħut minnhom b'simboli li evidentament jiġdu l-kultura li nħolqu fihom u b'xogħol elaborat ħafna. Fl-istess sala hemm esibit ukoll kollezzjoni tal-anezz li wkoll kienu jintużaw bħala arma, iżda l-attakki li kienu jitwettqu minn distanza aktar imbeda. Ovvja hija li dat tip ta' armi tista' tattakka mill-bogħod. Tistinti tiġġieled mill-bogħod huma dejjem kienu tajbin għad-difiża l-ewwel jekk ġej xi jattakkak l-ewwel ma tuża dawn l-affarijiet twal. Xabla hija iktar użu iktar viċin fejn wieħed ġej ix-xabla l-aħħar ħaġa li toħroġ. L-Assoċjazzjoni tal-Fencing qed tlaqqa l-membritaħ f'laqgħa internazzjonali f'Malta b'taħdidiet u dimostrazzjonijiet prattiċi dwar l-irwol tax-xabla matul l-istorja.